l-impjant ta' trasformazzjoni tal-Enna Malta kien jinkludi fost l-oħrajn l-eluq ta' l-impjanti l-aktar antiki, ineffiċjenti u li jinixsu. Fostom għandna l-Marsa Power Station kif ukoll l-impjant l-antik ta' Dellimara magħruf bħala Dellimara 1. It-twaqqieħ tal-Power Station tal-Marsa beda f'Ottubru tal-2014, meta minn fuq l-għolja tal-Ġiżwiti tneħħew xi tankijiet taż-żejt u ċumnija. F'din l-aħħar sena bdejna nwaqqgħu xi strutturi illi ma kinux on standby. Waqqajna qatt ta' turbini kif ukoll numru ta' boilers. Bdejna bil-twaqqieħ ta' boiler numru 8, struttura tal-ħadiet għolja 15-il solar. Dan kien l-aħħar boiler li General Elettriku fil-Marsa Power Station. Wara dan kien imiss it-turbini l-aktar antiki. Turbina numru 1 sa turbina numru 4 fit-turbine hall ewlenija. Uħud minn dawn it-turbini kien għadhom jintużaw sa 3 snin ilu. Kien imiss mbagħad li nkomplu nżarmaw il-boilers. Fil-fatt żarmajna ukoll boilers numru 2, 3, 4 u 5. Nistgħu ngħidu li bħala Marsa Power Station issa dana inala intefa' u ma jistax jerġa' jinxtel. Minn nofs Marzu, peress illi l-Power Station tal-Marsa ma baqgħatx on standby, komplejna nżarmaw dawk l-istrutturi bħalmuma turbini u boilers. Fost dawn hemm l-impjanti numru 6 u numru 7, bl-apparat kollu tagħhom. Magħhom ser jitwaqgħu wkoll l-aħħar 3 tiċmieni tal-istazzjoni. Iċmieni ta' boiler numru 6, boiler numru 7 u boiler numru 8. Iż-żar Marta Power Station jirrikjedi illi inti timxi ma' regolamenti nazzjonali u internazzjonali ta' fejn tarmi l-materjal. Il-materjali differenti ridu jiġu mifrudin minn xulxin. Dak li huwa ħadit, dak li huwa alluminju, dak li huwa ram, dak li huwa ġebel. Sissa ħriġna madwar 4500 tunnellata ta' ħadit, 250 tunnellata ta' ram u 100 tunnellata ta' alluminju. Ħafna minn dan il-materjal mhux qed jintrema, iżda qed jiġi esportat għar-riċiklaġġ. Ix-xogħol kollu qed isir taħt is-supervizjoni ta' spetturi tas-saħħa u sudurta sabiex jonqos ir-riskju ta' xi aċċident. Għal daqstant, issa l-pass li jmiss huwa li nkomplu għaddejjin bit-twaqqieħ tal-Marsa Power Station fix-xhur li ġejjin, kif ukoll qegħdin nippjanaw sabiex jibda x-xogħol ukoll għall-ħabta ta' wissu it-twaqqieħ ta' ċumnija u l-impjant l-antik ta' Dellimara Power Station.